Konferma ta' realtà li qed issir dejjem iktar jibsa. Persuna minn kull 5 li tgħix f'Malta is-sena li għaddiet kienet f'riskju tal-faqar jew l-esklużjoni soċjali. Dan jirriżulta mill-istħarriġ annwali dwar id-dħul u l-kundizzjonijiet tal-għejxien tan-nies f'pajjiżna. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika minn fost 4,400 familja juru li kważi 10% tal-Maltin jiċċaħdu minn affarijiet materjali jew soċjali, bħal pereżempju vakanza ta' ġimgħa fis-sena barra mid-dar tagħhom. Is-sena li għaddiet 82,758 persuna kienu fir-riskju tal-faqar għax id-dħul tagħhom kien inqas minn 9,212 euro, jiġifieri 60% ta' dħul medju nazzjonali. L-ammont ta' persuni f'riskju ta' faqar jirrappreżenta 17% tal-popolazzjoni, żieda ta' 0.3% meta mqabbel mal-2018. Il-maġġoranza tal-persuni qed isibuha diffiċli biex ilaħqu anzjani tal-fuq minn 65 sena. L-istħarriġ li sar fost aktar minn 9,500 persuna li jgħixu f'4,400 familja differenti wara wkoll li meta jiżdiedu il-persuni li huma konsidrati fir-riskju tal-esklużjoni soċjali l-istampa tkun saħansitra qar. Għal-2019 l-istħarriġ wera li 3.6% tal-familji kienu jaqgħu fil-kategorija ta' dawk li jgħixu l-iktar fil-faqar għax fost l-oħrajn ma jaffordjawx li jiklu l-laħam, tiġiġ, ħut jew ħaxix u frott, filwaqt li kważi 10% tal-familji kienu kkunsidrati li qed jiċċaħdu minn affarijiet materjali jew soċjali għax ma jifilħux iħallsu spiża mhux mistennija jew isaħħnu djarhom fix-xitwa, jħallsu l-kontijiet jew ma jifilħux iħallsu għall-btala ta' ġimgħa f'sena.